Tirku bil-mod, met namlu xej speċjali, ġviri għamlu għama daw l-eżerċizzi. U ħajjar il-taħdejk u koll. Għajt il-raġel, għajt il-mara, tamla ma'kom. Ejja, u ħammorru naħa l-oħra, ċirik il-naħa l-oħra. Tajjeb. Użamma unek. Issa, li ħanamlu hija fin-nofs. Darna nprovaw nżommuh dritti. Jekk fil-kas iġbet naqa' bidek. Li ħanamlu ħanħarsu l-fuq u darna dritt u ħanneħduh naqa' lura u spallitna l-isfel. Ħanerġgħu għamlu l-istess. Darna l-fuq ħares il-fuq. U darna lura ħares l-isfel. L-aħħar waħda ħares il-fuq, stretch jadarek u zaqqek il-ġewwa. Darna l-ura ħares l-isfel. Eżajna tlajna bil-qiegħda issa. Idek ħajbqaw fuq kubtejk u ħaddem l-ispalel biss. ħaddem l-ispalel. Diffiċli din għax tmexxi idek għat l-attenzjoni fuq spaltek iktar. Spaltek irdi jaħdmu. La idek u laqqas il-minkeb spaltek. L-ura u l-qoddim. L-ura u l-qoddim. Ħaddem il-hips ukoll. Ħaddem il-hips. Issa spallitna l-qoddim minn flok. Il-qoddim. Tajjeb. Kompli ħaddem l-ispale. Ġejna dritti. Xejkejna għadejna. Siqna u koll. L-istess. Mela u ħanibdew. Iva, sewa, siqna. Ejja. Ejja u iktar il-qoddim. Għedejna wara. Iktar siqna, kompli, 5, 4, 3, 2, 1. Idejna lej il-ġnub. Ħanduru bil-mod lej il-ġemp. Ħanduru lej il-ġemp liħor. Mela, ma rridx nara idejn jimxu l-qoddimek. Et narak. Ġifiri, zom u qod attenta, idek dritti u ħaddur. U terġa' minnaħa għall-oħra. Uqgħod attenta l-ispina hawnhekk, jekk tħoss xi ġieħ, żomm lura. Tajjeb. Aħħar ftit. Issa, ħankomplu nżidu, mela. Ejja dejna ħallejnihom lej il-ġemp, saqajna ftaħnihom iktar mill-hips. Naħnamlu ħanduru b'waħda, ħaninżlu mis-sulart. Tlajna, dorna n-naħa l-oħra u ħammissu l-art. Tajjeb, erġajna n-naħa l-oħra, missejna l-art. U erġajna missejna. Issa, meta ħammissu l-art, ħanipruvaw inħarsu lej is-saqaf, il-fuq, l-istess. U kompli d-dawaron ok. L-aħħar tnejn fuq kull naħa. L-aħħar waħda. Ajjeb. Ħanirassaw idejna, ħanistreċċjaw idejna anzi. Ħudu spallitna l-fuq. U pruva iġbet l-ispalla. Iġbet l-ispalla l-isfel. U fl-istess ħin hawnhekk jekk trid tista' taqbad l-idejn l-oħra u tipprova tlaħħaq. Kapaċi tagħmilha din jekk l-erb naħdmu aktar fuq l-idejn l-ispallejn. Ħammorru għan-naħa l-oħra. Irlassa l-lemin. Tella xelluk wara rasek, jekk l-ispalla taqal qoddim, pruva ħuda lura. U żomm minn hawnhekk, blit l-oħra titfa' l-isfel. Minn hawnhekk ħadd niżel dej l-oħra min-naħa ta' wara u tipprova taqbad is-swaba. Jew għall-inqas tmiss is-swaba flimkien. Żomm hawnhekk. U rlassajna dejna. Taħna dejn lej il-ġemp, għalaqna l-qoddim, streċċja idek naqra oħra, ntefa' lura u rilassa. Nispera li ħadtu gost magħna tagħmlu dawn l-eżerċizzi